ħaġa zaħira najdu fuq Mastru Ndrin il-pittura għax wieħed mill-famużi fej jaħdem jagħmel bravura u b'niħru ħadd ma jxammarlu fejn tindaħal il-pittura kif raġel ta' sena kbira u ħadd kien jibgħat għalih Malta għawdex kulħadd jafu għax kulħadd kien jisemmih jibqgħu biċċa xogħol mur kelmu bil-breskin jimmadurak anke jekk ma tħallsux f'daqqa kien jaċċetta u jafdak. Darba fil-pjazza kien qiegħed fuq mar is-sakristan Mastru Ndrin għallu jekk jogħġbok jridek il-kappillan Mastru Ndrin għaddit jaħsibha sib minn moħħu bida dej il-pipa tefa ġaħalqu għallu mura jgħidlu daqġej in il-pipa bida jbejjem kif iddaħħan daqċunija għal-ħamur nara xiridni u illum xilli batalija Malli raħallu bonġornu, Signor Xandi inservi il-kappillan kien prontu iġmux biċċa xogħol għandi għalik. Jiet niftehmu trid tibdili, kemm jista' jkun l-għaddum lix għajd il-bicċa xogħli maġra u bil-prezz la tafatnix Kappillan tridni naġġillek u l-prezzoli ma tridux għal sa xejmu ħanajdlek la xoladni ma rajdux għallu mela imxi morru għall-infittxu nikkurdaw xemmux bimt naraw bajnejna u fuq il-mejjet inkantaw il-kappillan għaddu il-knisja u l-kopla beda jorih Allu għandek spiża kbira u x-xogħol malajra mhux sal-letter Il-kappillan fuċi qawwija spiża kbira ħajdli fejn jekk xogħolok daqsxejn itħaffef m'għandek xi żjed minn jumejn ħares ħarsa lejn il-kopla u tawallejn il-pittura mis-sebane se tal-kollox ma baqala l-ebda sura il-kappillan li txuf teħgidem x'insemali l-Mastru Ndrin għall-umur fittex ibdili u tħalli ħafna jaddi Mastru Ndrin maran ta' seba tara seba kull kulur ġib sufnizel ta' tbinġija għallu għajd li kem amur Tal-ħanut bida jiktiblu fuq għamillu l-kont għallu tlet liri ta' kollox Mastru Ndrin ħalsu bil-front Mastru Ndrin ġitu ġarasu għax ma kienx raġel baħnan għallu tini l-xibuta għannorija l-kappillan l-kappillan għallu xnefa għallu tlet liri ta' xiex ġabdejt is-siġirali u x-xoladu man bedix Mastru Ndrin wiċċu dibiddillu kważi kważi ħaqalih minar zabaw minar finitzer ix-xogħol kif ridni nibdew Nispera illi ġrajt kollox mur bdax inti tistenna Waqt toqgħod ma tmurx taqa' għax jekk tmut ma tmurx il-ġenna Mastru Ndrin mar iġib lodda u x-xogħol beda minnu fih mal-rama id-dabluni bida jaħdem bla mistrieħ bida jgħid bejnu berruħu bistnina ta' irrid dak li nara mu is-sewwa inħassu namlu bil-ġdid Mastru Ndrin kien raġel biżel Iqob jaħdem bla
ورتني كتير dak li jagħmlu sewwa biex wara jaqlab tifqir. Kellu jdeħħa l-karamelli biex ħareġlu eżatt din il-kappillan ġijara tax kemm ħassu sodisfatt. Proset tgħixku bla żejjin klin pero ħdimpli bl-irġulija ma tondrin għallu jek joġbok ħajt li l-ispiża kif mija mal-għallu 60 lira il-kappillan saffar tistira huwa li kif ma taf tistix dawa tajt li kemmi kbira ma tondrin għallu ħallasni jina ħdimtlek u x-xogħol sar tiġinix ħafna paroli u tagħmilix bħat-parizzar. Inħalsek irrid konti tattaljat ta' kull biċċa xogħol għamilt li iktib li ċar u ispjegat ma trondrin ħareġ il-barra mar id-dar u nasal ġlek post ġew poġġa bil-qiegħda u fuq il-kartan iż-żelek bidiltlek l-10 komandamenti l-għaliex kienu imqalbin Missa irranġajtom lok ġibtom lok wara xorxin San Giuseppe wiċċud bewaqlu kellu daqna sfigurata Is-sangli tal-fidda mitlu miegħu dont li l-ġurnata U il-ħmara li kellu taħtu kella demma bla xarkin bil-paċenzja fullajtula tista taħseb kemm ħażmin għajnejja ma kienux dritti bil-bokk ħafna ħżina deru missa irranġajthom la u ġibthom la qishom ta' veru x'inħdi rasa kont inħares retu dnejja l-leminija biċċa minna kienet nieqsa bil-ġebs bil-ġnieqat nimlija għamiltila setna l-ġodda għax il-xolek għandu jkun u l-San Giuseppe insejt ngħidlek li fidu għamiltlu l-bastun. Firrok narajtlek lil-ġuda kemm ġibtulek għad-dattat Lejn il-flus tal-borza jħareb xawrom għanfet u id-disprat Metħat l-assiftur ta' għajfas xtaq li għajli għall-erwieħ Għax bil-ħmiċ li kellu fuqu kien ħdejja u mandu najġibieħ Rektek il-ponzu bil-għadu kien li beżda xej qasir Il-bsata u għal-flu biċċa propja kif għandu isir Tlajt għal-kewba il-maġġura Għawajt il-għabdid id-dawl Indurajt il-sin il-fan li kellu midu San Pawl Imbatrajtlek li San Pietru Dawra sewa kien irid Wisterduk li kellu fidu Għamlu l-dembu ġdid Minnu f'tempo riġlu rixa li qabel ma kienet xem Ir-ronda fon u għamiltlu l-ħamran daqs it-tem Imma trajt li b'dannati daw kienu il-fuq edin In-nar kelli inqawilhom sabiex jiġu mill-ħuqin Dor dawra l-islatem maġi siltom u tajtom tindifa Dejjem rajt l-anġlu kustodju tajtu kol daqqa fifa. Ta' sema fit-tert il-kwieker bizzebaw pincel modern Irranġajt il-pirkatorju għawajt l-irsna tal-infern
L-xjatin tajtom passata, il-beruġi tomlok sewa, bil-foxni kolla ġajdejjom jimmuttaw in-nies il-ġewa. Imma trajt li ġkant gulija, biex il-ħakku kelli nola, qoddimu li ġkejkin David irranġajtlu li zbandola, u ċifruġi bieċa xoltani, mijaw dont nofs donar sħiħ, għax bil-ġmiet li kellu fuq u zewġ passati kelli nteħ. Fil-bib tal-infer sewa, rajt l-mħallib sammi bil, il-mizin kelli nibidillu għax li kellu kien ħallil. Għandlu nisim mill-laqwa, li zem perfettu sewa, l-għalix minnu jiddependi jek skappajċin kella ġewa. U fil-bib tal-infer sewa, kappil-lampin ġejt l-eknej, ix-jaten qed jimbuttawhom għax maridu jidħlu b'xejn. Għamiltlek inferm mill-isbaħ u għandek tieħu b'jaġir bih. Sur kappillan jekk ma trix temmen muri prova u idħol fih. Dak kollox naf li għamiltlek x'niktiblek ma baqalix. Issa bad li s-sitt lira u ċentesmu la tanaqqaslix. In il-ċipijom ġewa moħħu pazza l-pjan, għal-lejla nisker sakra bis-saħħat għal-kappillan u għal-bicċar. Dina l-istoria